Il-Partit Nazzjonalista ma jwieċ fil-vojt. Din kienet id-dekjarazzjoni li jagħmel il-Kap Nazzjonalista Alex Borg waqt attività politika fin-Nadur Għawdex fejn reġa' rrepeta miżuri li diġà huma fis-seħħ. Il-Partit Nazzjonalista ma jwieċ fil-vojt, ma jużax kliem fieraħ. Madankollu fl-istess attività politika Borg għalhekk dwar il-pensjonijiet. Gvern Nazzjonalista ineħħi l-inġustizzja u kull min ħallas il-kontribuzzjonijiet kollha jingħata l-istess pensjoni. Din id-dekjarazzjoni kienet fatwalment skorretta dan għaliex is-sena li għaddiet ferm qabel ma tkellem il-Kap Nazzjonalista aktar minn 25,000 pensjonanti ġabdew jieħdu żidiet addizzjonali bilhan li din l-inġustizzja tkun indirizzata. Fl-istess diskors Borg reġa' rrepeta dak li qal fil-kampanja l-Kap Nazzjonalista ġewwa stipendju akbar għal korsijiet speċifiċi miżura oħra li ddaħlet fis-seħħ aktar minn sena. L-iskorrettezzi ta' Borg iżda ma wqfux hawnhekk dan għaliex reġa' qal li l-Partit Nazzjonalista rebaħ l-Għawdex fl-aħħar elezzjoni ġenerali xi ħaġa li diġà kitbu dwarha l-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Imbagħad Borg qal li f'Għawdex m'hemmx impjiegi ta' kwalità għall-lawċin. Din id-dikjarazzjoni wkoll skorretta għaliex l-aħħar statistika uffiċjali turi kif fl-2024 żdiedu 645 impjieg bl-akbar żidiet ikunu fis-setturi tas-servizzi diġitali u finanzjarji. Bl-istess mod, Borg kien skorrett fuq is-setturi ekonomiċi fil-Gżira Awċija. Is-settur agrikolu huwa it-tieni l-ikbar niċċa ekonomika ġol-Gżira Awċija wara t-turiżmu. Għal darb'oħra statistika uffiċjali terġa' tgiddeb lill-Kap Nazzjonalista dan għaliex is-settur agrikolu huwa l-iżgħar fost is-setturi ekonomiċi f'Għawdex. Apparti minn hekk komplew jikbru setturi ġodda bħal dawk tas-servizzi teknoloġiċi kif ukoll il-manifattura u l-kostruzzjoni. F'din l-attività politika ma naqsux ukoll it-tislimiet ta' Borg lejn il-Partit Nazzjonalista tal-passat, fosthom anki lejn l-eks Ministru Giovanna De Bono. Però irid insellem ukoll il-Giovanna De Bono illi minn hawnhekk ħanibqa' sejjer id-dar tagħha nsellmilha. Din id-dikjarazzjoni kienet botta ċara għal fatt li Chris Said kien imsiefer u ma attendix għall-attività biex bekk għadda l-messaġġ li dawk qrib ta' De Bono biss għandhom is-saħħa fil-Partit Nazzjonalista ġo Għawdex. Sa dan it-tant l-attività politika spiċċat hekk. Viva l-Partit Nazzjonalista tiegħi!